kif tafu f'Ottubru li għadda il-Mita ħabbret il-kompetizzjoni Only Girls Allowed. U kif qed tindunaw illum kontu ħafna li pparteċipajtu u dan huwa ta' inkoraġġament kbir għal-Mita għall-inizjattivi li beħsiebha twettaq fil-futur qarib. Buċċim il-qudiem ngħid li bis-saħħa tagħkom din l-inizjattiva kienet ta' suċċess kbir. Din l-inizjattiva fl-opinjoni tiegħi hija suċċess, hija suċċess għax minn statistika illi fil-fatt ġbart jidher illi kien hawn 49 tim, jidher illi kien hawn 125 student illi pparteċipa wkoll minn skejjel differenti, ġifieri minn skejjel tal-istat, minn skejjel privati, kif ukoll minn skejjel tal-Knisja. U dan jimlina b'kuraġġ f'dak li qed nagħmlu illi minn età daqshekk żgħira minn form 1 u form 2 huwa l-iktar età illi wieħed jifforma d-deċiżjonijiet tiegħu għalkemm forsi tgħidu aħna għadna żgħar. Però minn din l-età intom qed tiffurmaw deċiżjonijiet illi se jibqgħu jaffettwawkom fil-ħajja akkademika iktar ma timxu il-qudiem.